Ix-xahar ta' Lulju kien rekord f'dawn l-aħħar 3 snin għal dak li għandu x'jaqsam ma' ffirmar ta' konvenji għal xiri ta' proprjetajiet. Dan stqarritu l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi l-MDA wara li fil-pjan ta' reġenerazzjoni ekonomika ta' 900 miljun euro li ħabbar il-Gvern f'Ġunju li għadda kien hemm miżura ewlenija li tgħid li dawk li sa tmiem din is-sena se jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom se jgawdu minn aktar tnaqqis fuq it-taxxa tal-boll fuq xiri tal-proprjetà. Mill-ewwel informazzjoni li tat l-MDA, irriżulta li f'Lulju biss ġew iffirmati 1600 konvenju b'valur totali li jaqbeż 330 miljun euro. Iċ-ċifri li waslu għandna huma li hemm 1600 konvenju reġistrati f'Lulju ix-xahar ieħor u kien hemm fuq 330 miljun bħala ammont ta' sales. Il-President tal-MDA, Sandro Ketkuti, qal li l-proposti li għaddiet l-MDA lill-Gvern u li dan għatwhom qed iħallu l-frott u s-settur tal-proprjetà diġà tħoss riżultati tanġibbli. Ketkuti qal li dan jawgura tajjeb għas-settur tal-proprjetà li minkejja l-isfidi li affaċċja dan is-settur minħabba l-pandemija xorta issa beda jirkupra. Gura tajjeb li real estate f'pajjiżna tibqa' tappella għal first time buyers u tibqa' tappella għall-investiment anke barrani. Din il-miżura qed tgħin lil dawk iż-żgħażagħ li qed jixtru l-proprjetà l-ewwel darba, hekk kif frankaw eluf ta' euro f'taxxa tal-boll bir-rata tat-taxxa tniżlet minn 5% għal 1.5%. It-tnaqqis fit-taxxa tal-boll se jinħareġ fuq l-ewwel 400,000 euro tal-valur tal-proprjetà li mhux se tintuża għal skop kummerċjali.